Riċerka nazzjonali bħala parti minn proġett f'kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u l-Fondazzjoni għal benessere tas-Soċjetà sabet li s-sodisfazzjon fil-ħajja mill-Maltin u l-Awċin laħaq l-ogħla livelli fl-istorja minkejja qatt ta' sfidi fuq livell lokali u anke internazzjonali. Il-professur universitarja Marri Briguglio li investigatriċi prinċipali fil-Malta Wellbeing Index Project qalet f'artiklu fit-Times li riżultati xjentifiċi jagħtu stampa ċara ta' kif il-Maltin qed iħossuhom f'ħajjithom kuntest ta' tkabbir ekonomiku kontinwu. Li tali riżultati bla preċedent huma wkoll aħbar tajba għal Viżjoni Malta 2050 imħabbra mill-Gvern li tpoġġi sodisfazzjon fil-ħajja bħala waħda minn 3 miri prinċipali tagħha. Briguglio qalet li riċerka dettaljata li saret fl-2024 qiset fatturi li jħallu impatt fuq il-ħajja bħal elezzjonijiet għall Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, il-mewt bla mistenni ta' deputat parlamentari li anqal niket nazzjonali, il-kwistjoni dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet, l-eluq tal-Air Malta, avvenimenti ewlenin bħall-ewwel Malta Biennale u Sigma Europe u proġetti bħal Park Nazzjonali f'Taqali. Dan ukoll waqt li pajjiżna nreġistra rekord ta' tkabbir ekonomiku u ta' turisti li żaruna waqt li żieda fil-popolazzjoni komplet titfa' pressjoni fuq l-infrastruttura, it-traffiku u s-servizzi tas-saħħa. Minkejja dan, il-proġett ibbażat fuq intervisti ta' madwar siegħa ma' eluf ta' individwi mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO sab li l-maġġoranza assoluta taċ-ċittadini f'pajjiżna meta mistoqsijin biex jikklassifikaw il-livell ta' sodisfazzjon minn 0 sa 10 taw punteġġ ta' 7 waqt li ftit ħafna wieġbu b'livell baxx ta' 0 jew 1. Dan war li naqsu bin-nofs mis-sena ta' qabel. Il-professur Briguglio komplet li meta r-riżultati miġbura tqasmu skont is-sess, l-età, il-lokalità u t-tip ta' għajxin, mir-riċerka joħroġ li xi gruppi inkluż Awċin kellhom sena tajba ħafna, b'livell ta' 8 minn massimu ta' 10. L-inqas livelli ta' benessere ġew irreġistrati fost individwi bi problemi ta' saħħa. Fl-artiklu tagħha, Marri Briguglio turi li b'ekonomija li qed tkompli tikber u s-sodisfazzjon tal-ħajja f'livelli rekord, Malta fost ftit pajjiżi li qed jirreġistraw tali progress fuq żewġ fronti, inkluż meta jittieħdu konsiderazzjoni ċirkostanzi kollha.